L-iskola primarja l-ġdida tal-Imsida fih dan il-Kulleġġ Santa Teresa li se tkun qed tilqa' fiha l-istudenti u l-edukaturi minn dan ix-xahar stess. Se tkun l-ewwel faċilità edukattiva pubblika carbon neutral li qatt inbniet f'pajjiżna. Permezz ta' proġett b'investiment ta' madwar 24 miljun euro, kofinanzjati mill-programm Next Generation EU, mill-Pjan ta' Rkupru u Reżiljenza ta' Malta, l-iskola tistabbilixxi standards ambjentali ġodda fil-faċilitajiet edukattivi lokali. Bekk l-iskola se tilħaq l-ogħla klassifikazzjoni tal-enerġija ta' A+ li jagħmilha l-ewwel tax-xorta tagħha fostna bħala istituzzjoni edukattiva. Fi żjara fl-iskola ġie spjegat li din għandha mal-40 klassi, ċentru għal ħarsien tat-tfal, librerija pubblika u sala li tesa' madwar 300 persuna. Bħala parti minn dan il-proġett inbena wkoll kumpless ġdid għall-Imsida Sea Scouts. Taħt l-iskola hemm parkeġġ għall-karozzi fuq żewġ livelli li kapaċi jilqa' madwar 180 karozza. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima qal li din l-iskola mbniet b'ambjent adattat għal ħtiġijiet edukattivi tal-lum u anka ta' żmien li ġej. Naturalment, flok l-iskola qiegħda tikkonsma l-enerġija minħabba l-mod kif ġiet mibnija qed tagħti lura lill-komunità f'dak li huwa termini ta' enerġija. Naħseb li dan huwa aspett importanti li wieħed isemmi huwa l-ewwel każ bħalu ġew pajjiżna fejn għandek skola illi hija kontributur u minn dan kollu żgur illi jgawdi l-pubbliku in ġenerali tal-lokalità tal-Imsida. Fil-fatt f'termini ta' miżuri favur l-ambjent l-iskola mbniet permezz tal-adozzjoni ta' diversi azzjonijiet favur l-ambjent. Fosthom insulazzjoni tal-ħitan u s-saqaf b'materjal li jżomm frisk fix-xhur sħan u kisħin fix-xitwa. Flimkien ma' riċiklaġġ tal-ilma tax-xita li se jinġabar fi bjar apposta u jintuża l-irrigazzjoni kif ukoll l-użu tal-faċilitajiet sanitarji.